L-eks Ministru Jason Azzopardi li iktar kmieni din il-ġimgħa kien ikkundannat mill-Awditur Ġenerali sab jiddefendih lil Chris Said, wieħed mill-kontestanti għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan anke jekk dwar it-tmexxija ta' Azzopardi hemm 5 rapporti tal-Awditur Ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha qal li jekk ikun kap is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jibda jinħatar mill-Kunsill Ġenerali, Said kellu biss kliem ta' tifħir għal deputat sieħbu li fl-aħħar snin spiċċa fi skandlu wara ieħor. Fuq Jason Azzopardi. Jason Azzopardi huwa wieħed mill-deputati li jaħdmu bla qiegħda u bla serħan fil-Partit Nazzjonalista u fl-Oppożizzjoni. Jien għandi fiduċja sħiħa fil-kapaċitajiet u fil-Jason Azzopardi. Fl-aħħar żewġ rapporti li ppubblika, l-Awditur Ġenerali ikkummenta kif il-pajjiż tilef miljuni f'deals fuq l-art ta' Spinola u tal-Fekruna u dan fi proċessi fejn ftit li xejn kien hemm dokumenti u fejn qamu mistoqsijiet kbar kif tmexxew. Però id-dikjarazzjonijiet ċari dwar nuqqas ta' trasparenza u governanza tal-Awditur Ġenerali għal Chris Said huma biss spin. Jason Azzopardi wara r-rapport tal-Awditur Ġenerali li ovvjament kulħadd taħ l-spin li ried. U fil-waqt li ddefenda dan kollu, Chris Said qal ukoll li kuntent li Simon Busuttil se jżomm is-siġġu parlamentari. Said huwa l-uniku wieħed mill-kontestanti għal kariga ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li għandu siġġu. U Busuttil għamilha ċara li mhux se jkunu li jċedi s-siġġu jekk jitla' wieħed mit-tlieta l-oħra. Lil Chris Said li fl-istamperija kulħadd jaf li ma' Busuttil ma tantx imur tajjeb, din niżlitlu għasel. Iva, Simon Busuttil li ħa deċiżjoni wkoll li se jżomm is-siġġu parlamentari tiegħu huwa bżonjus fil-Partit Nazzjonalista biex spalla ma' min ikun kap u jekk jien inkun kap se jkun spalla ta' spalla miegħi inkomplu bil-ġlieda kontra l-korruzzjoni għax